15 ta' Jannar, San Arnold Janssens, saċerdot, għex bejn l-1837 u l-1909. Arnold Janssens ġie msejjaħ il-missjonarju modern skont il-qalb ta' San Pawl. Twieled f'Gotsch fid-Djoċesi ta' Münster fil-Ġermanja. Ordna saċerdot f'Münster ta' 24 sena fl-1862. Għallem ix-xjenza għal 12 sena u fl-istess ħin l-aħħar 8 snin minn dawn kienet direttur tad-Djoċesi tal-Appostolat tat-Talb. Fl-1873 Dun Arnold sar l-editur ta' ġurnal dwar il-missjonijiet u fl-1875 beda jippubblika rivista missjonarja bit-Tedesk jisimha Il-Missjonarju Żgħir tal-Qalb ta' Ġesu. Fis-sena 1875 fi Steyl, l-Olanda waqqaf l-ewwel dal Ġermaniża biex fiha iħarreġ lill-membri ta' dik li fl-1886 saret is-Soċjetà Missjonarja tal-Verb Divin, Verbiti. Kien maħtur Superjur Ġenerali fl-1885, kien mar l-Olanda kemm biex jaħdem f'dak il-pajjiż kif ukoll fil-Ġermanja u fl-Awstralja. Il-membri tagħha saċerdoti kienu jieħdu il-voti sempliċi u kisbu l-approvazzjoni tal-Papa il-Jun 13 fl-1901. L-ewwel missjonarji intbagħtu fl-1897 għal Tongo, New Guinea, l-Amerika ta' fuq, il-Ġappun u l-Paragwaj. Is-soċjetà xterdet ħafna fl-Istati Uniti. Fl-1889, fl-età ta' 52 sena, dan is-saċerdot mimli ħeġġa waqqaf is-sorijiet missjonarji tal-Ispirtu Santu biex jedukaw il-bniet fil-pajjiżi tal-missjoni. Waqqaf ukoll is-sorijiet Klawstrali dawk li ma joħorġux imsejħin is-sorijiet għaddejja tal-Ispirtu Santu għall-adorazzjoni perpetwa bl-iskop li jitolbu għas-suċċess tal-ħidma missjonarja. Dan is-saċerdot li donnu ma kien jgħejja qatt biex ixerret is-saltna ta' Alla fuq l-art, miet fil-15 ta' Jannar fl-1909 ta' ftit aktar minn 61 sena. Arnold kien iddikjarat beatu minn Pawlu VI f'ħadd il-missjoni nhar it-19 ta' Ottubru tal-1975 u ikkanonizzat mill-Qaddiż Papa Ġwanni Pawlu II fl-4 ta' Ottubru tas-sena 203. Dan li ġej huwa parti mid-diskors tal-omelija li l-Qaddiż Papa Ġwanni Pawlu II qal fil-jum tal-kanonizzazzjoni ta' San Arnold Janssens fil-5 ta' Ottubru tal-2003. Morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Mark 16, vers 15. B'dawn il-kliem qabel ma tala s-sema, dak li kien għadu kemm qam mill-mewt ta' mandat missjonarju universali lill-Apostli. Immedjatament wara assigurom li f'din il-missjoni esiġenti huma jistgħu jiddependu dejjem mill-għajnuna tiegħu. Mark 16, vers 20. Il-ħajja tagħhom turi b'mod ċar li l-proklamazzjoni tal-Vanġelu huwa s-servizz primarju li l-Knisja tista' tagħti lil kull individwu u lill-umanità kollha. Redemptoris Missio numru 2. L-evanġelizzazzjoni dejjem tinvolvi proklamazzjoni espliċita ta' Kristu flimkien ma' kontribuzzjonijiet għall-avvanz tal-bniedem li xi drabi iwriet kemm hi perikoluża kif turi l-esperjenza ta' tant missjonarji. Il-qaddisin tawna l-eżempju huma l-wirt prezzjuż speċjalment għall-familji reliġjużi tagħhom. Il-priorità ta' istituti missjonarji
hija l-missjoni ad gentes li għandha tiġi qabel kwalunkwe impenn soċjali jew umanitarju ieħor, neċessarju kemm huwa neċessarju. Il-ġnus qed jimxu fid-dawl tiegħek, Iżajja 60 vers 3. L-immaġni profetika ta' Ġerusalemm il-ġdida li tifrex dawl divin fuq il-popli kollha turi biċ-ċar il-ħajja u l-appostolat bla qatieħ ta' San Arnold u wettaq bżelu il-ħidma saċerdotali tiegħu xerret il-kelma ta' Alla permezz tal-midja moderna, speċjalment l-istampa. L-ostakoli ma qatawlux qalbu huwa kien jirrepeti spiss ix-xandir tal-aħbar it-tajba hija l-ewwel u l-aktar espressjoni sinifikanti ta' mħabba lejn il-proxmu. Illum huwa jgħin lill-familja reliġjuża tiegħu mill-ġenna biex tkompli fedalment tul il-binari li huwa immarka li jagħtu xhieda għal valur permanenti tal-missjoni evanġelika tal-Knisja. U int intbaħt kemm tista' tagħmel ġid li kieku kellek tuża il-mezzi soċjali tal-lum biex ixxandar l-aħbar it-tajba li ġabilna Kristu. Tista' tuża l-kidba, gazzetti, radju, telefon, TV, mobile, tablet, internet, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, etc. Imqar biex taqsam ħsieb ta' xi ħadd fama tajba fil-Knisja, eżempju ta' xi qaddis jew qaddisa. Imqar issib xi ħaġa li jagħmel ħaddieħor u taddija lil ħaddieħor tixxerja. Imqar tfakkar lill-oħrajn fi kliem Kristu jew fit-tagħlim tal-Knisja. Imqar tgħaddi kelma tajba lil xi ħadd jew forsi xi parir li tak xi ħaddieħor. Imqar titlob b'impenn u toffri sa sagrifiċċji għal bżonnijiet tal-missjonarji madwar id-dinja kif għamlet Santa Tereżina tal-Bambin Ġesu, tant li l-Knisja għamlita patruna tal-missjonarji. O li kieku kellna noqogħdu naħsbu ftit u nitolbu dwar dan kemm insibu modi biex nistgħu nagħmlu l-ġid biex nevanġelizzaw jekk irridu. Ejjew nieħdu l-eżempju ta' dan il-qaddis tal-lum. Inti trid tagħmel il-ġid. Ġesu qed jistennik. U lesta ġenna għalik. Jistenna li inti toħloq ġenna għalih billi tagħtih lill-erwieħ. Din li ġejja hija talba ta' San Arnold. O Alla tiegħi, jiena nemmen fik għaliex inti il-verità eterna. O Alla tiegħi, jiena nitma' fik għax int infinitament ħanin, fidil u tista' kollox. O Alla tiegħi, jien inħobbok b'qalbi kollha u jiddispjaċini li offendejtek. Bimħabba għalija int tinsab preżenti fis-sagramenti mqaddes. Għalhekk jien nixxenna għalik, Għażiż Ġesu. Ibgħat li l-Ispirtu Santu bis-seba' doni tiegħu mingħand il-Missier biex inkun nista' nagħti glorja lill Alla f'kollox. Amen.